L-MUT qed issegwi każ ta' aggressjoni minn student fil-konfront ta' edukatur, każ li seħħet tlieta fi-skola f'Għawdex. B'sorsi ta' Net News jindikaw li t-tifel in kwistjoni huwa studenti li għandu kundizzjoni ta' ADHD severa. L-edukatur dejjem skont l-MUT safa aggredit minn dan l-istudent u konsegwenza tek ġarrab ksur f'idejh li jista' jwassal għal diżabilità permanenti. Il-każ ġie rapportat ukoll qed jiġi segwit mill-Pulizija u t-Times qed tgħid li r-raġel li weġġa huwa l-assistent kap tal-iskola li toffri tagħlim għal tfal f'Għawdex bi bżonnijiet speċjali. Il-Union tal-Għalliema kkundannat bla riservi dan il-każ u kull każ ta' aggressjoni u qalet li se tkompli tirrapporta segwi każijiet ta' aggressjonijiet fuq edukaturi u tagħti sapport lill-għalliema li jiġu bżonn l-għajnuna. Fi stqarrija l-MUT saħqet illi għandu jkun hemm struttura ta' sapport adekwat fl-iskejjel sabiex dawn il-każijiet ma jseħħux. Il-Union mal-ewwel talbet laqgħa urġenti mal-Ministeru sabiex tiddiskuti din is-sitwazzjoni. Bil-Ministeru tal-Edukazzjoni iwaqqaf kumitat li se jistabilixxi l-fatti brabta ma' dan il-każ speċifiku. L-MUT insistiet biex il-Ministeru jagħti s-sapport kollu lill-edukaturi li safa vittma f'dan il-każ kif ukoll lill-edukaturi kollha fl-iskola. L-MUT proponiet ukoll li jitwaqqaf review board sabiex janalizza s-sitwazzjoni diffiċli qed jaffaċċjaw l-edukaturi fiċ-ċentri tar-riżorsi kollha. Dan għandu jwassal għal rakkomandazzjonijiet meħtieġa biex tittejjeb is-sitwazzjoni. Il-Ministeru aċċetta din it-talba u l-bord ser ikollu wkoll rappreżentanti mill-MUT. Sissa għadha mhix ċara d-dinamika ta' kif seħħet l-aggressjoni fil-każ ta' Għawdex għalkemm jidher li kollox ġara fuq ġewwa ta' din l-iskola li tinsab f'Tasannat. Intant kelliem għad-depo ikkonfermanna li l-Pulizija għadha qed tinvestiga dan il-każ. Filwaqt li l-MUT qed tgħid li sfortunatament b'mod regolari kull ġimgħa qed ikollha rapporti ta' aggressjonijiet fl-iskejjel.